Dan il-program fih xi prodotti kummerċjali. X'ġara sissa waqt Tereża? Taqtawx għalkom kuraġġ. X'ġralu? Probabbli għandu bżonn lajnuna ma sabx ix-xorti tagħna Clarissa. Infatti qed tfittex il-martu. Qed tfittex l-imħabba biex forsi jaqgħad il-biċċiet tat-tkissir li għandu jerġa' jsiplilu n-nifsu. Però wissni bżal jekk isib il-martu aktar tkompli tfarku. Il-mara tiegħu mhux mill-ħelwin. Ma wara kollox xi min jien biex niġġudikajt. Isma, dik il-poeżija li qatt, għal jekk qed iddedikata? U mela għal min? Komplili mela. Mela le. Mbaġġu jil-baħar u miegħu ismek ġar. Minn quddim wiċċi ismek kimmar. Bħal donnu ridek miegħu. Il-mewġ ridek ukoll. Imma biex jeħdek minn ġo qalbi lili ġo fih irid iġor. Mami, x'ġralek għajt? Le xej, qed naħseb fi Trevor. Tgħidilha xej li nanna jien sta? U ma tarax, mami. Mela li ħsibni bela. Nispera li ma ġralu xejn mami Trevor. Kull darba li norbot qalbi ma xi ħadd dejjem b'xi ħaġa. Nispera li mhux xorti għaj dan kollu li qed jiġri ma. Issa ma tarax, Rebecca. Ma tarax. He's at it again. It's gotta be Jumbo. Jumbo by Golden Harvest, Baker since 1946. Imagine a car inspired by imagination. Żomm għajnejk fuq it-triq. Għalfejn toqgħod teħel ħafna maxijiet. Meta nowel autodealer jagħtik l-aqwa rata. Dik ta' 4.99%. Mhux biss, imma jekk tixtieq xi karozza partikolari, nowel autodealer iġib il-karozza posta lik minn barra minn Malta. Zuri showroom ta' Nowel Auto Dealer fi Mdina Road ħaż-Żembux. Ma Nowel tirranġa. Illum ħansajjar spaghetti bolognese bil-għajnuna tal-ispun stok ta' ċanga. Sakemm insajjar li kapuljat, se nqatta' l-basal, tewm, karotti u nżidu fit-taġen. Issa ħanżid ftit kunserva. U ovvjament marfa spun stok ta' ċanga u nħawdu kollox. Nitfa' l-aġin fil-misħun u sarra intant inżid bott polpa mat-salsa. La jisir laġin, ħana qelbu fit-taġen, unħawdu sew. L-ikla tajba. Spoonstock, tajjeb u jmur ma kollox.
Għal-bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROCKS 3015515 il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point. Tistennix biex tibgħat SMS, għax min qed jieħu l-kura ma jistax jistenna. Għajn lill-Malta Community Chest Fund. L-SMS jiswa euro u 16 ċentesmu. Ibatu u iktab mill-qalb fuq 5061-6123 5061-6123. Għal kull min jibgħat SMS, aħna ta' kalamita qed nofru xi rigali għalikom. Xi ħadd minnkom ser jirbaħ storji ġbed mill-isbaħ minant Royalty Bedding, Sufan minant Homes by BDI, Purtira armata b'kollox minant Big Ben Interiors, Sufan, motilinna minn Vivens by Woodlab ta' Għawdex, u kamra ta' sodda mill-isbaħ, motija lilna minn Index Furniture tal-Vgura. Grazzi mill-qalb. Għawint. Mela qobt mill-mewt int. Aħjar minnek għax jisek wiċċ il-mewt. Lid-darba mhux nħallik titlaq. Għaliex? Jaqgħu tidni fis-sodda miegħek biex imbagħad tikdeb u twaħħaluli. Inna ħafna ninnutak titkellem ma' Tereża. F'jum San Valentino kont qiegħed għandha u wara bqajtu sejn l-isptar. Qed timxi wara l-passi tiegħi issa? Le. Qed nimxi wara Tereża wara l-ħin tax-xogħol. Tinħossni qed niġġennen. Minn wara x-xogħol għal wara Tereża, minn wara Tereża x-xogħol, inni disa xhur sħaħ se jrajek. Irrid naqbadha fil-Fatma Roger, lilek qatlek fejn jinsab. Lila ma qalt li xejn. U anke kuk biss qalt li. Min issa niġi ngħid lilek. Ħajkolli nitlaq mix-xogħol. Jeħtieġ li nibda nsegwiha fil-għodijiet ukoll. Jien ninsab ċerta li jitħaf fejn jinsab Roger. Għamel il-bosh laxja telli trit. Roġel li la jrit, mux li lek. Għanzi, għani lax għanamel. Hammur u nidilla li għetissu swaraja. Aħjar taħrab Albert. Illa li sta' kem kontet insu swarajk u għara Tereża, kiena u xaħat fil-kantuniera li beda jissu swarajk. U naħseb naf minu. Xi ners jaħdem ma' Tereża. Għax mux li ewwel darba li nċertajtu. Xinu? Tantx nistankelmek għax għandi żgħir ma jiflaħx. Fejnu Trevor? Inna fejnu Trevor? Għad lek għajdli fejnu Trevor issa x'brasek idur. Rawk il-ġimgħa l-oħra ħiġa mill-isptar miegħu ma' Marvin. Mela saqsil il-Marvin hu. Naf li intom għamiltu t-telefonata lill-Kristina trid imur nirrapportak. Tereża qalbi. Jiena nixtieq li nitla' fuq ras żewġi, fuq ras l-Ispettur Kakija u fuq ras Max. Ej,
naiva bil-ħaq. Ma għallekx, Max, li meta suppost ma rifittex li Rebecca għalix ma ritpoġġi il-fjuri fil-restorant ta' Sandro minn flok ġjandi u raqat miegħi? Ma għallekx? Anka Rebecca ndunat, għaxrat il-messagġi fuq il-mobile. Ma għaltlekx? Mhux selbsa minnek. Melanie. Minn Max ma jimpurtani assolutament ġej. U le ma qaltlix Rebecca, għax m'għandix il-sina twil daqs tiegħek. Għax Rebecca hija tfal. It-tfal ma jweġġawx lilna, aħna weġġaw lilhom. Aħ, tieni ftit. X'intik? Dawn il-ħelu. Le! Huma jagħtini! Qatlek le! Ejja ħatorqod issa! U inti esperta ta' kemm tħobb tweġġa' lit-tfal. Sas lil Rebecca li t-tifla ta' Kristina u lil uliedek. Lili tiġi tajtek? Lili? Int li tilaba ta' Santarellina u mbagħad tmur mal-kriminali? Int m'intix aħjar minni, Teresa. U le, lil Trevor min issa ngħidlek fejn qiegħed għax ma rridx nirriskja ħajti minħabba wiċċek. Kien hemm żmien meta ddispjaċini għalik vera. Imma bdejt naqla fuq wiċċi għax bdejt nitħassar il-ħadd ieħor. U jekk forsi trid. Biex impatti għal-gnubieti. Nista' ngħidlek fejn qiegħed, Roger. X'inhu? M'għadux jinteressak minn Trevor issa kif m'għadux jinteressak minn Sandro? Int mhux vera taf fejn Roger. Pruvani. Kif irnexxilek issibni, Teresa? Għaltlek Melanie hux. Jekk taf it-tweġiba fejn tistaqsini. Għalhekk trid tkellimni? X'l-aħħar darba meta ġejt qudiem l-iskola ta' Rebecca. Qed li titħassarna minn moħħok. Jekk ngħidlek ma temminix. Jiena lilek dejjem mintek, Teresa. Ara inti. Inti lili mhux dejjem mintni. Għax ma mintekx meta tilli ma qatil ġil Sandro, ħatibqa' tajjarni biha. Skużani, għandek raġun. Kultant nistħajni. Qed nirraġuna bħalma kien jirraġuna l-ispettur Kakija. Dak għandu vizzju joqgħod isemmi l-affarijiet tal-passat. Jiena veru jisimni raġel Karwana, ma jiena nibqa' raġel bħal ħadd ieħor hux. Bid-difetti kollha li jkollu raġel. Tħobni Roger. Għalfejn qed tistaqsini aktar fit-tweġiba, Teresa. Il-bieraħ qaluli li l-imħabba ma teżistix. Ġej f'dubju. Min qallek li l-imħabba ma teżistix, probabbli lanqas huwa ma jeżisti. Jew tal-inqas x'in qallek hekk ma kienx qed jeżisti f'dak il-ħin. Hekk naħsibha bħalek jien. Għalhekk inti dejjem kont teżisti f'moħħi. Għax inħobbok. Għax inħobbok. Għax tħobni allura sifirt imbagħad? Le. Bqajt hawn Malta. Jiena sifirt għal Xavier biex. Il-konċentrazzjoni kollha tiegħu jitfaħħa fuq ilek aħlek bi kwietek. Ma jiena lilek wettek li se nipproteġik. U minn barra minn Malta jiena dan ma stajtx nagħmlu. Biex imbagħad bqajt hawnhekk. U spiċċa telaqgħu Xavier. U raġuni hija minħabba li Xavier m'għandux imħabba, allura Xavier ma jeżistix. Mela taf li kont marida? Iva, naf.
Unna fl-ħadu l-ek li Rebecca. U li jissa reġġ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 ġ
Tereza, jena dan iż-żmien laqattajtu waħdi, qattajtu man speċjali. Mhux nisbi bżonnijiet speċjali, nirrepeti. Nispeċjali. U għażilt li nqatta' dan iż-żmien ma' dawn in-nies biex dejjem naħseb fik. Għax inti speċjali bħalu. Meta rajtek qudiem l-iskola ta' Rebekka ħasibtek ħolma, għalhekk ġejtek. Jiena kolma ta' titfaċċa qudiem għajnej narak ħolma. Inti l-ħolma tiegħi. U peress li l-ħajja hija ħolma minn nfisha, allura inti tibqa' l-ħolma tiegħi. Qed issir poeta. Ħadd il-parer ta' kakija. U bdejt naqra f'dan iż-żmien li kont ta' rasi. Roger, saf l-ħar sibtek. Jimporta dafni. Roger, tini ċans nispjega lek il-verità kollha. Jiena ġejt imqabda minn Christine biex nsir nafek aħjar. Mridetni inti kparir biex tibqa' ma' Tereża. Sandro miet u kien kriminal. U minħabba fek Christina ma setax tieħu l-kustodja ta' Rebekka. Fajnej Christina inti persuna kriminali. U allura Christina ndit bija. Biex jiena ressek lej Tereża u jiet kun tista' tieħu Rebekka. Ma li ġara u li jiena nġbit lejk, sirt inħobbok. Sirt inħobbok tant li inħossni ġġennint. Inkollu nara fejn inti, inkollu nfittxek, inkollu nċempillek. San Tereża mort meta din kienet marida. Nixtiequ nirringrazzjaw lil The Hilltop Restaurants, Imagine Arts Drama Group, iPlace, Malta Society of Arts, Sierra Stationery and Bookshop, Share Complex u Mater Dei Hospital. Kulħadd ikun jixtieq juża l-aqwa prodotti għall-uliedu. Il-herbal u l-unscented baby wipes tal-Jackson Rees huma magħmuli biss minn prodotti naturali. Kulhom tagħmel użu mill-baby wipes. U l-ġilda fina ta' trabi jixirqilha prodotti ġentili. Jackson Rees huma magħmulin mill-aloe vera u ilma purifikat pH bilanċjat. Dawn il-wipes organiċi huma magħmulin għall-ġilda sensittiva tat-tarbija u jiġġieldu kontra l-allerġiji. Jackson Rees Baby Wipes jinbijaw għal-prezz ta' 2.95 €. Saqsu għalihom mingħand l-Ispiżjara Ewlenin jew mingħand ATG Limited faċċata tal-Isptar Mater Dei. Curtain fabrics, carpets, accessories, and above all, professional advice. Visit Big Ben Interiors, Nasha Road, Birkakara. Thursday, open all day. Big Ben Interiors, the heart of your home. This summer, you have a unique chance to swim in the best beach in the world. Only a 25-minute flight away from Malta, and from only €189 per person. Known as the Tropics of the Med. The Pelagian Islands. Call Rocks Travel today. Some things are not worth missing. New packaging, same great feeling. Choose your favorite. Taste the feeling. Ebdaqċina mi kompluta minnar Top Seamless. Għal aktar informazzjoni ċemplu fuq 2144-0404. Seamless, kwalità superjuri għal kċina tiegħek.
quality time at Valletta Waterfront. Kalamita u Teresa jirringrazzjaw lil Ateranon, Alexandra Hotel, Britannia Tours, Brown's Pharmacies, Bartline, Centro Moda, Amy's Nuts, Joseph Brinkat Limited bil-prodotti Wella, Cadus, Nioxin, Golden Harvest, Casa Mia, Silvia Bazar, Aladino Carpet Center, MRCD, Aptamil, Index, Mizura, Home Plus, Excels Beauty Clinic, Vivans by Woodlab, Audeš, Nestle, Hypnos Vitafoam, Noel Auto Dealer, Hidden Assets, Croce Bonacci, Pebbles Beauty Clinic, Joico, Benna, James Caterers, Paulson Home and Hi-Fi Center, Imagine Casa, Nigret Nightclub, Kikko, Yukanuba, Pastizzeria Gallia, La Buona Trattoria del Nonno, Togs, Piscobo Gardens, Royalty Bedding and More, Homes by BDI, Bodyworks by Josien, The Westin Dragonara Hotel, Cooley, Seamless, Fino, Village Gourmet, Magro Group, Coca-Cola, Santana Hotel, Kennet Hardware Stores, Club Kodba Maltin, Lift Services, Uchoices. Nistanadik, għandi bżon inkellem il-Teresa. Min inti jekk jogħġbha? Jiena defni ħabiba tagħha. Taħdmu flimkien għax-xogħol? Uaj ma kemm ġej mistoqsijiet, għandi bżon inkellem hawn daqshekk. Skużi. U mhux vera dan mistoqsijiet kollha. Issa jilek x'differenza tagħmel jekk naħdem magħha jew le. Għandi bżon inkellem urġenti. Imma Teresa mhix pożizzjoni li tkellmek. U lanqas kieku kienet, ma naħseb li kienet taċċetta li tinżel tkellem mara Pastaza bħalek. Pastaza qed li Sinjura Ward. Mhux inti Sinjura Ward. Jew is-seftura. Kont se ngħidlek xin, u laqas li kieku. Pastaż huwa min jieħu l-irġiel ta' ħaddieħor bħal mamlet it-tifla għandek. X'inhu? Roger kien l-arus tiegħi qabel ma ddef set l-imbirka ta' Teresa. Ma kontx naf. Imma se sir taf. Ma Teresa mhux qiegħda ma' Roger? Għandek żball, tafx. Teresa ilha żmien twil marida, ilha ma toħroġ mid-dar, ilha xhur ma taraħ lil Roger. Illa ħafna ma tara nies bil-kemm kważi għadha taraf lili. U kemm ilha ma taraħ ir-Roger? Sa xhur, xhur żgur. Roger sparixxa. Mort infittxu li pari ma mhux qiegħed hemmhekk. Sa sqallija tlajt infittxu. Sqallija? Iva, għax qalli fetaħ xi negozju hemmhekk għal persuni b'diżabilità. Ma mhux qiegħed hemmhekk. Evapora. Skużani, ma ħajjina ma nistax ngħinek. Rrid inkellem il-Teresa. Jiddispjaċini ma Paliza Teresa qiegħda tistrih. Qajjima. Inqajjima. Qedlek li ma tiflaħx inqajjima ma tarax. Ma jimpurtanix. Issa mardet ukoll bħal ma mardet lili. Jien irid inkun naf fejn ir-Roger. Iqa' fejn. M'intix qed tidħol ġew fint? Sinjura Ward, ħalini nidħol. Qedlek le, itlaq il-bar minn hawn għax inċempel il-pulizija. Di, mhux se tieqaf hawnhekk. Roger, smajtni xietlek. Jien sirt inħobbok lilek. U dil-kelma qatmet tal-ħadd qablek. Jekk qatmet tal-ħadd defni, dik problema tiegħek. Jekk min tista' tkun miegħi Roger, min se tkun ma' ħadd. Thank you.
Da Gabriele! Da Gabriele, wasaltin! Wasal il-raġel! Xċara? Ma saw ġost fariqet. Ma naċċu xwa kollu jkun għawellu. Imsi fiktina, ma ta' bistorbju. Ġabu mistiru, għax iġuħarġ ma tiegħu. U ma kellux min iżommulu. Qatlu biex itih l-ommu, ma setax. Le, ma nistax nagħmlu hekk. Ta' le, mhux ħanaċċetta ta'. Xi ġifieri? Anna mhux hekk f'temna. It-tifel ma jistax joqgħod hawnhom, it-tifel illum. Suppost kien miftehem joqgħod għad Marko. Aħna mhux hekk f'temna. Le, jien ma naċċettahom tal-affarijiet. Aħna jiena inti f'temna li ħaqqat tagħha flimkien illum. L-ewwel niklu, mbagħad naraw fin, mbagħad niklu, mbagħad nitfistu ftit, mbagħad nerġa' niklu, le, arat tuqgħod xarbat dan l-affarijiet minn moħħita. Ħanibdew relazzjoni ġdida jew le aħna. Jien qed nibda relazzjoni ġdida tuqgħod fixkien il-pjanijiet għax jinfixkel malajr. Le tuqgħod tinkwita, suppost ieħor għandu jiġi għalija. Uwejja Susi, niċċajta miegħek jgħid x'affarijiet dan ma tarax. Sew għamel ġabu għaw, it-tifel hawn postu mhux għand innannax hawn daru wara kollox, wara ma tħallih jiġi hawn tal-Marko. Għalfej biex jqajmu, ma tarax is-siġada fil-ħodu għalih jiġi waslu l-iskola u ma tarax jiġi biex jqajmu ħanini. U ta' kemm raqgħet kmieni ma' donfi. Ma taf sinti ma tantih immeġġitina traqdu. Għajt lili, mhux lilek kod nieħu bina traqqadni minha m'għandix noħodha ta' xin issa. Inqum fuq tieriet mhux norqod. Xorta mistik toħodha. U kemm ġejt kmieni? Ma tantx ilek li tlaqt. Kif mort l-intervju? Ma morċu. Ma mort. Uħallini għara, ximmort il-kumpanija għallu li jisma. Għallu għannek ma nibdu nibda security, tal-għam xinu. Tal-għam biex intu ċabbiltu li għall-intervju. Tal-għam jina intu ċabbiltu li tal-għam bżon security għaj jissa stess. Għallu li taħna ma ċempina nil-ħad. Tal-għam, t-verunix. Intu ċabbiltu li zgur, kiku kħan ħan iġġam jim nil-blaħ. Li għahna ma ċempina ħad. Tal-għam intu ċabbiltu li għahna ma ċempina ħad. Sma bqajna d-densa kam qabżit li uċet l-uraw. Stai ċempilli? Nċempillek. ċempillek għalfejn? Mux nifem? Ek, xejn. Isma, inti importalik tmur għal-lejla, jew teġa tiġi satin oħra, għaxandu jiġi Marko, ma nixxieqx li jara kaw. Marko mux isfej jibqa' ma teġbor il-ġoġ wassoltu, mhux se jarani? Iva, ma llum jixxieq jiġi jkellimni dwar id-divorzju. Ikkellmek dwar id-divorzju? Għadkom kemm tisseparaw disan dak fadax xi tliet snin jew erba' snin. Ejlu jistenna l-Marko ħej li jiġi ma ttieħx għalissa hija d-divorzju. Inti jekk jorbok, jimporti tisma' minni. Ħana rsirit jgħidli. Da Gabriele, da kif qed tiġi titkellem? X'ara? Le, sejn, għas it-tifel tani battikata. X'għamillek? U le, sejn, tani battikata x'ma jrid jorqod. Dak battikata x'ma jrid jorqod? Għadek kemm tagħti li laqgħet mal-ewwel bil-mediċini sorqgħet bħal ħarux inti tagħtu da kif daħħaltu jorqod minn id-daqshekk. Le, mhux tani battikata x'ma jrid jorqod, mhux qabel ma raqgħet. Ħa dawk l-attakki. U ħadd il-battikata. Reġgħu taħ l-attakki. Allura aktar u aktar Marko m'għandux għalfejn jiġi hawn jqajmu, qed intiġġenu tafu x'intom tagħmlu. Law ħaġa l-aħra stagħmel għalili li nkun rieqed f'nofs raqda u tiġi tqajjimni. Ara dal-vizzju ma jidħorġu moħħok. U t-tieni, dat-tifel ħadd jiġi tqajmu biex jaġġieħu xi battikata jtieħ xi attakki oħor. Imbagħad imur Marko darba xi raqdu, jieħu battikatahu. Jħu battikata t-tifel. Ija, ma għax mandux l-uniformi tal-iskola. Ja ħasra, ħabba l-uniformi ta' kollu. Issa ċempel il-Marko, u għallu sma mandi t-lasti minn fejn jgħad. Mur id-dar, u għieġeja u ġib l-uniformi tal-iskola, il-basket u l-kodba. Sempliċi. Mux daqsek sempliċi. Ara. Għamel li trid, għax ħataqbiżli, għax jina niprofa ngħinek u iktar għar. Marix nindaħal, dawn mhumiex affarijiet tiegħi, dawn affarijiet tiegħek u ta' żewġek. Għax ħatoqgħod iġib li skuża għal kull soluzzjoni li nsiblek u taf min qed tfakkarni. Qed tfakkarni f'telmata. Qed tfakkarni f'telmata meta kienet taqlibi li ma sejver u għaddi ma nafx u kienet qogħod iġibu li skuża għax ħerġem u sejrem. Tit nitlaq u niġa setajn oħra? Mhix problema nitlaq xejn xi aħjar immur norna pizza qod nikolha bil-kwit, inti tiċċa ħaġa. Le ġib xejn. U inti aħjar toqgħod attent stikol ta'.
għall-intervjuż m'għandek silbes. Ehwejx iġibni għak ġol bagalja l-qomus laqas bis iġuk. Għall-informazzjoni tiegħek kien għandi ħafna x'nilbes. Imma dik il-luċifu ta' mara li għandi meta tefgħatli l-bagalja barra d-dar. Tefgħatli kollox bladdoċ fil-bagalja, inset it-tfal iġlekkijiet, inset it-tfal l-ingravajiet, il-qomus tefgħatli, il-qomus li ma jiġunix li l-hom hemm xi sena. Wara kollox dal-intervju mhux minn issa lista ċempilin kelli ċans imonix xi ħaġa. Biex imbagħad ma kienet intervju xejn. Issa forsi ħadd żballinti jew ma mhux fil-post tajjeb. Issa tista' tmur. Immur issa, idha ma tlix li Marco Jesi jara. Fadalta. Mura jsib saġġex xixi hawn ħwejjeġ. Issa baw nofs ta' Gabriele. X'i tidi mmur nixtri bħalissa. Jekk kienet malulin. U jiena m'għandix intenzjoni nixtri ħwejjeġ ta' issa ta' kien nafus għandi bżonnhom. Taf kemm jiswew il-ħwejjeġ tad-daqs tiegħi il-ħanina dinja. Jien issa l-flus irid nibżalihom. Irid inħallas l-avukat biex nara kif se noħroġ mill-fatt li telma rrappurtatni li sawwat ilha t-tifla. Irid inħallas l-avukat ukoll biex nara fuq il-katta separazzjoni tagħna. Irid infaddel bħalissa Gabriele ħejja xi sejna se nsiefer. Se sifer? Fej sejjer? Miegħek. Miegħi. Miegħi fej. Sorpriża. U ejja ħaniċċajlqu minn hawn. Taf kien iżbaltej ma telma? L-izbaltijek jien, jien kien moħni dejjem fil-xogħol. U kont iżomma ġewwa, qatt ma konna niċċaqilq u dejjem ġewwa xi dwejja. U ħanejlek ta' naħseb kien ikoll raġun gerger. Imissa li għandi relazzjoni ġdida miegħek issa l-affett jrid jinbidlu. Irid li nsifru. Biex nidraw iktar il-xulxin, biex ngawdu iktar il-xulxin, hekk x'taħseb. Taf x'nagħmel? Nieħdok Spanja, titi morru Spanja, ta' fejn nieħdok, nieħdok fit-toroq fejn kunem il-barini jiġu wara nies nostat. Le, ma tarax. Mhux naqles dexi daqqa ta' rum. Issa mbagħad neħu nitkellmu, importa tmur. Ara de Gabriele, jien issa ddeċidiet li rrid ninbidel sewwa. U peress li inti u rrid l-interess li titissew tħobni, jien issa rrid nitgħallem naf dak. Tinsiex li jiena biżwiex li kelli ma telma iktar tal-int maħorx mill-inħobb. Imissa dak passat. Jiena irid nipprova nsir inħobbok, irid nagħmel minn kollox. Mela jien qatt kont daħħan u ċajtir kif jien issa. Dak kollu bis-saħħa tiegħek da Gabriele. U nixtieq li ningrazzjak. Inti fajt li ġibt id-differenza. L-imħabba sabiħa tant. Vera tħobni. U kieku qed ngħidlek qalbi. Jien ma nbarrax il-verità. Jien hekk qed ngħidlek qed insir inħobbok jiġifieri qed insir inħobbok. ħajja ġdida bħal di. Iva, rrida dil-ħajja ġdidek. ħajja differenti. ħajja li tkun tfuħek, li ħat fuħ bħal da flok li ħsiex li. Għalli jataf kemm importanti di. Li kolli flok li jifax jina d-dam u għodna meċċi. Għalli xi speċjali, mux il-washing machine taħsel kollox. Għadek ma tafx kemm hija importanti għalija. Grazzi qalbi tal-li għattejni daqshekk. Issa jagħtini bewsa. Is-soltu mhux inti tieli l-bewsa. Ammallum ħatibda inti. Ejja. Vjaġġ ta' ħames tiegħim sħaħ għall-Lurd mat-tim ta' Kalamita mid 29 ta' Lulju sa 3 ta' Wissu. Għal aktar dettalji ċempel SMS Mondjal u staqsi għal vjaġġ ta' Kalamita l-Lurd 2276000 2277 6000. Vjar il-ħelsin, Zebbuċ. Għal-bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROX 30151515, il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point.
Għall-aqwa xogħol tal-Friża, Pastizzerija Galja. Ilhom għal dawn l-aħħar 23 sena fis-suq. Pastizzerija Galja joffru prodotti bħal ravjul, pastizzi qassata, torti, tortellini, aġina puff short sweet u tal-pizza kollox magħmul bi prodotti Maltin. Kollox jinħadem skont riċetti tradizzjonali Maltin, f'ambjent professjonali modern u nadif skont l-aqwa standards fis-settur tal-ikel fl-Ewropa. Il-prodotti ta' Pastizzerija Galja tal-Marka l-Blu għandhom ikunu l-għażla għall-familja tiegħek. Tinsiex tal-Marka l-Blu ifissru reduced fat u cholesterol free. Pastizzerija Galja jagħmlu wkoll ravjul u aġina wholemeal, bidqiq ismar. Jiġifieri anqas xi ħam mill-prodotti tas-soltu. Fi aktar fibra li bla dubju tajjeb għad-dieta b'saħħitha mingħajr ma titlef il-pjaċir tal-palat. Pastizzerija Galja jagħmlu wkoll pastizzi low fat u cholesterol free. Il-prodotti ta' Pastizzerija Galja tixtruhom mill-ħwienet ta' Malta Għawdex. Staqsu għalihom għand tal-ħanut u s-supermarket. Għal aktar informazzjoni ċempel 2182-2203. Għalfejn toqgħod teħel ħafna maxijiet. Meta nowel l-autodealer jagħtik l-aqwa rata, dik ta' 4.99%. Mhux biss, imma jekk tixtieq xi karozza partikolari, nowel l-autodealer iġib il-karozza posta lik minn barra minn Malta. Żur ix-showroom ta' nowel l-autodealer f'Mdina Road ħaż-Żebbuġ. Ma' nowel tirranġa. Ixtri online minn sparkilimage.com guarantee u akkwista l-istess prezzijiet u offerti tal-ħanut. Minn sparkilimage.com guarantee tixtri mill-kumdita ta' darek u xxirja ta' sallek wara l-bib fi żmien qasir. Onfoq aktar minn 150 euro u tieħu s-servizz b'xejn. Sparkilimage, jaqbillek. Over the last couple of years at Sensodyne, we've been developing new and improved Sensodyne Repair and Protect. We've been able to use extremely advanced microscopes. We can see these tiny holes in your teeth that can cause sensitivity pain and are now able to form a harder layer over the tiny holes in the tooth. By forming a harder layer, we actually offer stronger repair. The thing I'm most proud of, this is proper science. This is a real technology. Instead of me just telling you, I can actually show you new Sensodyne Repair and Protect can offer stronger repair.